Shade, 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 shade. Tlettim ta' folklor Malti, bilan li kompliġi preservat il-patrimonju Malti mużikali. Ghanafest se jkun qed jittella fl-ewwel ġimgħa ta' Ġunju li ġej fil-ġenna tal-Argotti l-Floriana bil-Kunsill Malti tal-Kultura u l-Arti. Il-festival joffri opportunità li wieħed jesperjenza stili differenti ta' mużika folkloristika fosthom lana. Favourite News tkellem ma' Rubin Zara li għad tielet sena qed juħsib id-direzzjoni artistika tal-Ghanafest. Mela, il-festival l-ewwel nett hija okkażjoni biex niċċelebraw il-mużika Maltija f'kuntest wiesa, f'kuntest Mediterrana. Ikonna program varjat, nista niggarantixxi li anki min jiġi u ma jħobbx lana ħajħu pjaċir għax ma jkonniex għana biss, iżda jkonna artisti Maltin illi bil-mużika tagħhom jesponu l-identità Maltija, diżan għandna wkoll grupp hip hop, il-grupp No Blink Show li ħajħaltu mużika Maltija fil-hip hop tar-repertorju tagħhom. Ikonna wkoll tliet artisti mill-Mediterran u l-livell ikun dejjem għoli din is-sena għandna gruppi minn Tunezija, mill-Bosnia u Herzegovina u mill-Eġittu. Bħal kull sena l-innovazzjonijiet ma jonqsux. Fil-fatt din is-sena se jkun hemm programm speċjali għat-tfal kif ukoll se ssir kampanja pubbliċitarja f'sitt lokalitajiet fosthom Ħażżabbar, Ħararaw u Itilajn li matulhom se jinġib grupp ta' għannejja u kitarristi biex jidaħlu l-parruċċjani fl-ispirt folkloristiku fl-irħula tagħhom stess. Ghanafest se jieħdu sehem għall-50 anni u 25 kitarrist Malti. Barra minn hekk se jkun hemm numru ta' artisti barranin li se jagħtu wirjiet mużikali tradizzjonali ta' pajjiżhom. Wieħed ukoll jista' jipparteċipa f'workshop biex jitgħallem il-karatteristiċi u jdoqx istrumenti tradizzjonali barranin. Is-Segretarju Parlamentari għat-Turizmu Mario De Marco għal l-aspett edukattiv tal-festival jgħin biex inħoloq aktar għarfien dwar il-folklor Malti. Din is-sena il-festival se jkun iddedikat lil Anni Indri Brinkat, magħruf bħala Pupa, limit is-sena li għaddit.